Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Waqt Dark Tales of Fort St. Elmo, il-viżitaturi se jittieħdu lura fil-mumenti straordinarji u ċili mtemmija li seħħew fil-Forti Sant'Ermo minn żmien il-kavallieri sa żminijietna. Il-kunċert Amplify se joffri spettaklu ta' mużika rock li ma bħalu fuq il-palk ikoniku ta' Tikuljo f'San Ġiljan. Il-wirja Chiaroscuro li jipparti me Three Palaces Festival toħloq dialogu bejn id-dlam u d-dawl fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta. Għal sen oħra, Ziguzajk Arts Festival for Children and Young People se jkun qed joffri programm ta' spettakli mill-isbaħ għat-tfal u żgħażagħ f'imkejjen differenti f'Malta u Għawdex.